Leli Genovese mir-Rabat u preċepis bi snin twal ta' esperjenza fejn l-imħabba li għandu għall-arti tal-presepju u l-miliet jitrasferixxija lejn daw kollha li għallem din l-arti tul is-snin u għadu jagħmel dan sal-lum. Flimkien miegħu iltqajna wkoll ma' Bintu Rita li flimkien jorganizzaw u jgħalmu kemm lir-rabtin u lil dawk interessati permezz tal-għaqda Presepji Rabat li ħolqu huma stess. Leli spjegalna kif il-ħidma fuq il-presepji tieħu xhur sħaħ fejn jibda kollox minn biċċa ġeblew u wara diversi proċessi joħroġ ir-riżultat finali li wieħed ikun jista' jara u japprezza. U Bintu qalulna kif dan ix-xogħol ħafna laqqas jirrealizzaw kemm jirrikjedi spejjeż u ħin li manke delizzju ftit għandhom jagħmluh, partikolarment minħabba n-nuqqas ta' ħin li wieħed ikollu. Madankollu bħala għaqda qed jaraw li t-tradizzjoni tkompli u fil-fatt jilqgħu fih dawnhom konkurrenza mill-isbaħ ta' persuni ġejjin minn faċex differenti tal-ħajja. Tkellimna ma' Leli fejn spjegalna minn fejn beda dan id-delizzju tiegħu. Bdejt il-żmien, kont għad nitwar, kien jaħdimhom missier qabel u kont immur naħdeħ, kien jagħmilhom tal-karta pesta. Mbagħad darba ddeċidejt nibda nagħmel xi ħaġa jien għalija għad-dar u kien hemm xi ħadd qal isma' li naħdem presepju. U bdejt naħdem għal-nies. Spjegalna kif bdew jagħtu l-korsijiet biex xogħol li jkun sar anke mill-istudenti ta' kull età jiġu esebiti bl-aktar mod prominenti waqt is-suq tal-miliet li jitella fir-Rabat Natalis Notabilis. Rita, li wkoll toħloq il-presepji tagħha, tħarreġ lin-nies wkoll bħal missiera, avvolja matul is-snin ġieli ma jkunux jistgħu jaċċettaw lil kulħadd minħabba l-ispazju limitat li għandhom. Għallunna li kull sena minn wara Marzu jibdew jinżlu ta' kuljum fil-garaġ biex jagħmlu xi ħaġa. Ħafna drabi għal ħinijiet twal fejn il-ħidma waslet biex tul is-snin kienu l-bosta presepji li ħadem ta' kull daqs u għamla. Għallinna li dan il-passatemp u wieħed li qed dejjem sodisfazzjon kbir u ħeġġeġ lil kulħadd biex jitħajjar.